Aldo Cutajar ta' 56 sena u Martu Isabel Cutajar ta' 52 sena min-Naxxar inżammu arrestati wara li tresqu l-Qorti akkużati b'ħasil ta' flus. Aldo Cutajar li serva bħala Konslu Ġenerali f'Shangai kien mixli wkoll li bħala uffiċjal pubbliku naqas mid-dmir tal-kariga tiegħu li jwaqqaf u jissorvelja dan ir-reat. Il-koppja wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom li fost oħrajn jinkludu li akkwistaw u li kkonvertew jew trasferixxew proprjetà li oriġinat minn xi attività kriminali. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Lian Bonello irrakkuntat kif il-Pulizija rċivew informazzjoni konfidenzjali dwar dan il-każ li permezz tiegħu skattat investigazzjoni sħiħa. Hi qalet kif minn din ir-riċerka irriżulta li kien hemm transazzjonijiet bankarji li jammontaw għal miljuni euro. L-Ispettur Bonello sqarret kif mill-investigazzjonijiet irriżulta li allegatament il-koppja kellhom kumpanija bbażata f'Ċipru li nfetħet minħabba raġunijiet ta' taxxa. Fil-qorti komplet tispjega li fit-tfittxija fil-proprjetà tal-koppja instabu numru kbir ta' oġġetti lussużi, fost oħrajn instabu €9,000,000 fi flus kontanti, arloġġi ta' Rolex, xorb li jiswa l-flus kif ukoll diversi kollezzjonijiet. L-avukat tad-difiża għamlet talba l-ħelsin mill-arrest fejn insistiet li l-informazzjoni kollha tinsab ant il-pulizija, iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat fuq kwistjoni ta' intraġġ ta' provi, hekk kif jidher li l-koppja kellha kont bankarju wkoll f'Dubaj. Id-difiża stqarret li l-pulizija tista' tissorvelja dan il-kont ta' tranzazzjonijiet li jistgħu jseħħu, iżda l-prosekuzzjoni saħqet b'mod kategoriku li ma tixtieqx li dan il-kont jintmess, anke minħabba l-fatt li allegatament il-kont fih il fuq minn $300,000 fih. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat José D'Amico li ħarġet ordni għall-ifriżar tal-assi, filwaqt li s-sekwestratu projbixxiet lill-imputati milli jiddisponu mill-proprjetà. Il-Maġistrat D'Amico li ċaħdet ukoll it-talba l-ħelsin mill-arrest. Aldo Cutajar huwa ħu s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar li fi stqarrija ddikjara li m'għandu l-ebda rabta mal-każ ta' Aldo. Huwa stqar li immedjatament għamel lilu nnifsu disponibbli lill-pulizija jekk tħoss li għandha tistaqsi dwar materja finanzjarja li tikkonċerna lilu, iżda sostna li s'issa ma kienx mistoqsi jew involut dwar l-allegazzjonijiet jew l-investigazzjonijiet tal-pulizija fil-konfront ta' ħuh. Huwa stqar li dan il-każ huwa xut li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jaħdmu u qal li bħal kull każ ieħor jemmen li l-pulizija u l-qrati se jagħmlu xogħolhom b'reqqa. Huwa temm jgħid li ta' istruzzjonijiet biex jiskattaw proċeduri għal passi dixxiplinarji skont il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku u mingħajr ebda involviment min-naħa tiegħu.